سكمين هاي يأتي المولاي الموت على ميدنا ينها مريج يزدا يعجبني لهرجالونا متري هزينا ويبدا يش أعطوني ويدا وهرسوليها إسي مولاني وتدروا هتنعمل معكم ليبقى لديهم ديني محبتي سكنتي الوديد. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-kol. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għal-Ruħ Toni u Marija Tabone. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, int biex taħlisna mis-seta tal-għadu tagħna, rid li jibnek jieħu il-mewt tas-salib għalina. Għati lill-qaddejja tiegħek il-grazzja tal-qawmien għal ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u l-bżieq. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Sid il-mulej tan il-sin ta' wieħed jitgħallem biex nara f'nejn lill-għajjim b'xi kelma. Ta' kull filgħodu jqajjim l-widinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sid il-mulej fetaħ li widinti u jien ma bebbix rasi, ma rġajtx lura. Tajdari lil dawk li kienu jsawtuni, ħaddejja lil dawk li kienu nitfu l-ħilti. Ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u l-bżieq, sidi l-mulej jenni, għalhekk ma nitħawatx, għalhekk għamilt wiċċi b'ħażniet. Jien naf li ma jkollix minix nisħi, dak li jagħmel ġustizzja miegħi jinsab fil-qrib. Min se joħodha miegħi ħanoqogħdu fl-imkien? Minnu kontrija ħajersaq lejja? Ara, sidi l-mulej jenni, min se jagħtini t-tort? Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu u Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Għax minħabba fik qiegħed nitqat maqdir, il-mistħija tiksilu wiċċi, sirt barrani għal-ħuti u li tommi ma jafunix, għax il-ħeġġa l-darek fnitni, it-tajjir ta' min jgħajjar lilek waqafuqi fl-imkien u Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. It-tajjir qasam li qalbi fnini, fittixt min jadirni u ma sibt il-ħadd, u min ifarraġni u ma kelli l-ħadd, tawni bikel il-valenu, sqewni il-ħal meta kont bilaċ fl-imkien u Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Infaħħar l-isem ta' Alla bilana, inkabru bana taratti l-ħajr, ek jaraw li msejkna u jifirħu, u tamlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla.
għax jisma l-fqajrin il-mulej u ma jismerx l-imjassrin tiegħu fl-imkien u Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni inqumu bil-wifqa. Gloria u tifħi lilek Kristu, Gloria u tifħi lilek Kristu. Islim għalik, Sultan tana, inti bis ħennejt għalina fl-izbalijiet tana. Gloria u tifħi lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien wieħed mit-tnax jismu Ġuda l-Iskarjota marant il-qassisin il-kbar u qalilhom: xi tridu tatuni u jiena nagħtikom lil Ġesu f'idejkom. U huma tawh 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. Minn dak il-ħin beda jfittex okkażjoni tajba biex jagħtihom lil Ġesu f'idejhom. Fl-ewwel jum tal-għażmi, id-dixxiepli resqu lejn Ġesu u qalulu: fejn tridna nħejjulek l-ikla tal-għid? U hu qalilhom: morru l-belt tant it-tali u għejdulu: għallek li mallem, is-sija tiegħi waslet, jien se nagħmel l-ikla tal-għid għandek mad-dixxiepli tiegħi. Id-dixxiepli għamlu kif ordnalhom Ġesu u ħejjew l-ikla tal-għid. Għal-ħin ta' filgħaxija għad fuq il-mejda fl-imkien ma' 12 u waqt li kell qal: tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jitradini. U huma bdew isewdu qalbhom ħafna u kull wieħed minnhom beda jistaqsi: jaqgħu jien mulej? U Ġesu weġibhom: dak li jmittidu u jbill il-ħobs fi plat wieħed miegħi, dak li se jitradini. Bin il-bniedem imur kif hemm miktub fuqu, imma ħażin għalih dak il-bniedem li permezz tiegħu bin il-bniedem ikun mogħti f'idejn l-edewwa. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twilet xejn. Qabis Ġuda dak li tradih u qallu: jaqgħu jien Rabbi. Wieġbu Ġesu: int qed tgħidu. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum eżjes jippreżentalna it-tradiment ta' Ġuda. Jurina id-dieqa ta' Ġesu meta huwa jaf li wieħed minn dawk li sejjaħ biex ikunu miegħu sejjer jitradih. U jgħidlu: wieħed minnkom se jitradini, hekk jgħidilhom. Jien nixtieq nirriflettu ftit fuq id-domanda li jagħmlu l-Apostli u li jagħmel Ġuda. Jużaw kważi il-tnejn iż-żewġ gruppi, kemm l-Apostli u kemm Ġuda, jużaw kważi l-istess domanda. L-Apostli jgħidulu: jaqgħu jien mulej. U Ġuda jgħidlu: jaqgħu jien Rabbi. L-uniku differenza hemm hija fil-kelma mulej jew Rabbi. Li hemm differenza kbira eżies bejn dawn iż-żewġ kelmiet. Mhijiex l-istess kelma. Il-kelma mulej li tfisser anke bil-Grek il-Kyrios tfisser dak li kollox bieħu fih qiegħed iżomm. Dak li aħna narfu bħala tassew il-mulej Alla tagħna, is-Sejt tagħna. Dak li aħna lilu għandna naduraw u naqdu u nservu.
Fil-waqt l-kelma Rabbi tfisser sempliċement biss imgħallem. Int is-superjur tiegħi, int bniedem li taf aktar minni, allura ħanoqgħod għal dak li tgħidli. Issa jmissu wkoll li jiena u int illum nagħmlu din il-mistoqsija. Jien min hu Ġesu għalija? Huwa l-mulej li nemmen fih jew sempliċement ir-Rabbi li għax hu ikbar minni, għax hu jikmanda, allura jkelli noqgħod għalih. X'inhu dak ir-rapport tiegħi u tiegħek? Kif qed naraf lil Alla fil-ħajja tiegħi? Dan iżjed jiddependi mill-fidi tagħna. Ejjew nitolbu tassew il-mulej biex hekk din il-ġimgħa dawn il-jiem li sejrin ngħixu flimkien ma ngħixuhomx baljenazzjoni. B'elf ħaġa li rridu nagħmlu, imma nitalmu nieqfu ftit biex nintebħu mhux tant jien x'qed nagħmel lil Alla, imma min hu Alla u għaliex taħajtu għalija. Ejjew nitolbu hekk il-mulej biex lilna jiftħilna għajnejna u narfuh tassew bħala dak il-mulej li jagħti ħajtu għalina u li aħna għax aħna l-maħbubin tiegħu nirrispondu għall-imħabba tiegħu b'imħabba u b'umiltà. L-iskop tal-ħajja tagħna eżies huwa li narfu u nintebħu bl-imħabba tal-mulej Ġesu. Għalhekk Ġesu kif rajna anke fil-Vanġelu li l-Ġuda jgħid kien ikun aħjar għalih li ma twilet xejn. Għaliex? Għax dan il-bniedem miskin twilet mingħajr ma għaraf l-imħabba ta' Alla. Ejjew nitolbu l-mulej jagħtina din il-grazzja biex aħna tassew narfu u nduqu il-kobor ta' imħabtu. U għalhekk ngħidulu, ħenna lina mulej u urina imħabtek. Ħenna lina mulej u urina imħabtek. Għall-Knisja mqazza sabiex qatt ma tittradixxi lil Kristu l-għarus tagħha, imma b'impenn tkompli twassal il-kelma tiegħu lil kull bniedem nitolbu. Għal-mexxija tal-popli sabiex jimxu fit-triq tad-dialogu tal-maħfra għax hekk biss hemm futur għal paċi għal kulħadd nitolbu. Għalina l-koll biex innatfu qalbna mill-egoiżmu tagħna u nħallu l-qalbna vojt biex jimtela bil-preżenza ta' Kristu nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla missier il-ħniena il-qadin it-talba tagħna li qegħdin nagħmlulek aktar ma qed joqrob il-jum tal-għid, il-jum tal-fidwa tagħna. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ħenna lina mulej, ħenna lina,
henna lina mulej, henna lina. Lek mulej nollu lub na ismana, għalix fiki tamajna finike. Henna lina mulej, henna lina. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom. Kun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek u fil-ħnina tiegħek għatina li niksbu frott ta' kull ma qegħdin nagħmlu f'ġieħ il-misteru tal-passjoni ta' ibnek li jgħix wi saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Waslu il-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li bija ibnek salvana u il-qawmien glorjuż tiegħu mill-imwiet. Jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakru il-misteru tal-fidwa tagħna fi Kristu Ġesu Siedna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej intilajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ bati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem. Id-dem li xxirrit għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħarnint u salvatur tad-dinja, għax bis-salib il-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Toni u Marija Tabbone u l-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk
Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewijiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi l-nubiet. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-nubiet ta' dinja, ħejn jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. poplu tiegħi, ħejgli fi xħattin qastek jiena. Għalik jien ġejt imsallak, dur lejja mill-ġdid qalbek sobjina. Il-leġitu ħriġtek u salvajtek, fid-desert bil-manna jiena tmajtek, għal-mewt ikun dannajtni, ma salim
misħallab, dur lejja mill-ġdid, qalbek sobinħam. Kellek bżon xi ħaġa u ċħattilek, għalija kont tibni u jien missirek, bil-ħanezza ftat li ġenbi, lejn tħajtek l-aħħar tar ta' denni. O poplu tiegħi, ejd li fix ħadd jinqaslek jiena. Għalik jien ġejt misħallab, dur lejja mill-ġdid, jekk sobina. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, wettaq il-qlub tagħna fit-tama li inti bil-mewt ta' ibnek bħala bniedem għad tatina il-ħajja ta' dejjem kif jurina il-misteri qaddisa li jiċċelebrajna. Bi Kristus jedna. Fakkarkom eżies li jissa għada nidħlu mod solenni fit-tridu tal-Eid il-kbir. Għada il-ħamis ma jkunx hawn quddies fil-knejjes kollha. L-uniku quddiesa tkun dik ta' filgħodu fil-katedral fejn l-isqof ibierek iż-żjud. Imbagħad fil-għaxija ikun hawn fis-6:30 l-ikla it-tifkira ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija, l-ikla imqazza. Bitħejjija wkoll l-lejla stess għal dawn il-jiem qaddisa, fis-sitta sejjer ikun hawn ċelebrazzjoni penitenzjali. Se jkun hawn diversi saċerdoti biex ikunu jistgħu joffrulna il-possibilità li jinqerru. Ma nħallux il-qrar għall-aħħar minuta, speċjalment qabel iċ-ċelebrazzjonijiet. Is-saċerdot jew imexxi l-funzjoni jew ma ssirx il-funzjoni u jkollu joqgħod iqara. Ġifieri aħsbu minn qabel, għalhekk anke l-lejla ħajkun hawn diversi saċerdoti imma imbagħad il-ħamis u l-ġimgħa ma jkunx possibbli li nagħmlu dan fl-aħħar minuti qabel iċ-ċelebrazzjonijiet. Għalhekk naħsbu minn qabel u nagħtu wkoll is-sens u l-ħin tiegħu lil dan is-sagrament tal-qrar. Għalhekk iċ-ċelebrazzjoni tal-qrar il-lejla tkun fis-sitta ta' filgħaxija. Imbagħad il-ħamis filgħaxija fis-6:30 ikollna t-tifkira tal-ikla tal-mulej, wara din iċ-ċelebrazzjoni jibdew l-adorazzjonijiet, mhux is-sepulkru, Kristu għadu ma mietx, imma l-artal tal-adorazzjoni. Ma ninsewx dik il-kelma li Ġesu jgħid lid-dixxipli tiegħu fl-ort tal-Ġetsemani wara l-ikla. Isru u jitolbu miegħi. In-nisrani jgħaddi dawn il-jiem fit-talb fl-adorazzjoni tal-mulej Ġesu biex ma nidħlux fit-tiġrib. It-talb għandna bżonnu aħna, m'għandux bżonnu il-mulej. Il-mulej qed jistedinna biex ninaqdu miegħu ħalli jekk inġarbu l-imħabba tiegħu li tmexxina, li tġeddidna, li ssuqna. U għalhekk inħeġġiġkom biex issibu momenti fejn tgħaddu momenti ta' adorazzjoni fi skiet u fil-ġabra u mhux ħafna ġiri. Imbagħad il-ġimgħa l-kbira
is-santwarju jerġa' jiftaħ fis-seba' ta' filgħodu u titkompla sintendi l-adorazzjoni tal-Ewkaristija fl-artal tagħha hawnhekk fil-ġenb. Imbagħad l-adorazzjoni tieqaf sa nofsinhar. F'nofsinhar il-Knisja tagħlaq biex titħejja għaċ-ċelebrazzjoni tal-adorazzjoni tas-salib li tkun fit-tlieta ta' wara nofsinhar. Il-funzjoni tal-ġimgħa fit-tlieta ta' wara nofsinhar. Imbagħad sibt il-għid filgħodu. F'dan is-santwarju għażiż għalina l-koll issir ċelebrazzjoni tas-sew sabiħa is-sija tal-Omm. Jiena nħoss personalment li din iċ-ċelebrazzjoni qiegħda taqbad bil-mod il-mod, imma għadna ma fimniex is-sinifikat tagħha. Ħafna minna jaħasra jgħaddu il-ġurnata tas-Sibt jitħabtu bil-faċendi, bit-tissjir u b'elf ħaġa oħra. Il-ġurnata tas-Sibt hija ġurnata ta' skiet fejn niskot jien mhux biss mill-kliem imma anke mix-xogħol żejjed tiegħi u nistenna lil Ġesu iqum mill-mewt. U għalhekk din is-sija mid-9 ta' filgħodu sal-10 ta' filgħodu kien talaba lis-sejr fis-Santwarju Marjani kollha il-Papa Ġwanni Pawlu T-tieni. Hija sija fejn Marija tgħallimna nistennew il-qawmien għax quddiem il-mewt il-koll kemm aħna il-fidi tagħna tidħol fid-dubju. Imma meta jien nidħol fid-dubji, id-dubji jista' jkollu żewġ naħħat. Jew jitfani fi kriżi, iwaqqani, jirbaħni, jew jagħtini l-qawwa biex jiena nfittex iżjed. Biex jiena nfittex iżjed lil Mulej Alla f'ħajti, kif għamlet Marija. Marija tibqa' wieqfa ħdejn il-qabar temmen li bina sejjer iqum. U nitolbu biex aħna bħala Knisja bħala nsara ikollna fina quddiem il-problemi kollha tal-ħajja il-fidi li kellha Marija. U għalhekk inħeġġiġkom biex tiġu u tgħidu oħrajn jiġu għal din iċ-ċelebrazzjoni hekk sabiħa. Sija kull maddu mid-9 sal-10. Imbagħad il-velja tal-Għid, l-ikbar festa tal-ħajja tan-Nisrani. Fit-8:30. Anka din ejjew nagħtuha l-ħin tagħha. Ejjew ngħaddu l-lejl nisru, nistennew ħalli l-miġġa ta' Ġesu timlina bil-qawwa tiegħu, bil-ferħ tiegħu. Il-velja tkun fit-8:30 ta' filgħaxija. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.